Il-koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku qed tkompli tispikka nuqqas taqbil. Din id-darba anke dwar suġġett meqjus kruċjali għal ħajja tan-nies bħaż-żieda fil-paga minima. Simon Busuttil wieħed miż-żewġ kapijiet ta' din il-koalizzjoni għalli se jkun qed jappoġġja dan il-ftehim mill-ħuq bejn l-imsieħba soċjali. Iżda Marlin Farrugia, il-kap ieħor tal-koalizzjoni ħarġet tattakkah għax qalet li żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa mhix tajba. B'hekk fil-waqt li Simon Busuttil kien mistieden biex jiffirma l-ftehim mal-imsieħba soċjali bħala sinjal ta' kontinwità jekk jinbidel il-gvern, Marlin Farrugia li taspira li tkun parti mill-gvern qed tgħid li ma taqbilx miegħu. Il-ftehim jinkludi kompromess miftiem kemm bejn l-għaqdiet tal-ħaddiema kif ukoll dawk ta' min iħaddem, però din mhux l-uniku qasma f'din il-koalizzjoni. Saħansitra ftit tal-ġimgħat ilu, Marlin Farrugia ħarġet id-dettalji tal-ftehim li għamlu hi u Simon Busuttil minn wara dar il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Daħoloq rabja kbira interna fil-Partit Nazzjonalista tat li Simon Busuttil kellu jgħid li ma ntlaħaqx ftehim. Anke dwar il-ftehim fosthom il-lista tal-kandidati komuni u l-manifest elettorali kiteb id-deputat mexxej tal-Partit Demokratiku Anthony Buttigieg fit-Times of Malta. Imkien fil-Partit Nazzjonalista sostnew li din mhix l-unika kwistjoni li bejn Busuttil u Marlin Farrugia hemm nuqqas taqbil anke jekk qed jagħmlu ftehim għall-poter.